Il-gvern ta' Joseph Muscat ma laqax l-appell tal-President ta' Malta għal perjodu itwal ta' konsultazzjoni dwar l-emendi li jrid iddaħħal għal liġi dwar protezzjoni tal-embrjuni. Fl-istqarrija l-gvern qal li jinnota l-istqarrija tal-President meta din qalet li qed tappella għal kalma u għal perjodu itwal ta' riflessjoni sabiex il-vuċijiet kollha jinstemaw. Madankollu l-gvern injora dan l-appell u qal li jrid jemenda l-liġi eżistenti tal-IVF bla dewmien. Skont il-gvern dan irid jagħmlu għaliex marbut b'mandat elettorali. Madankollu, jekk wieħed iħares lejn il-manifest elettorali tal-Partit Laburista jinduna il-imkien ma jissemma li friżar tal-embrjuni jew is-sarragisi, kienet biss li l-Partit Laburista irid isaħħaħ il-liġi tal-IVF. Il-President kienet appellat għal konsultazzjoni dwar dan is-suġġett sensittiv tant li anke offriet li tmexxi l-medjazzjoni. Iżda fl-istqarrija maħruġa mill-gvern ġew ikkonfermati l-intenzjonijiet tal-gvern illi jaġġel biex idaħħal l-emendi. F'dan is-sens il-gvern qal biss li n-nies se jifdlilhom ċans jitkellmu sakemm l-emendi jkunu diskussi fil-Parlament bejn it-tieni qari u qabel it-tielet qari.